ma jfissirx għax bniedem għandu diżabbiltà ħajtu spiċċat. Ġifieri daw it-tfal għandhom abbiltà kbira, kemm aħna kapaċi nisfruttawha. Ġifieri il-potenzjal tagħhom huwa kbir. Din id-dikjarazzjoni għamlitha Becky Crossley, tifel ta' 7 snin li jbati minn Down syndrome u li ġie maltrattat għal xi żmien fl-iskola fejn jattendi. Waqt il-programm Net Live, Becky tispjega li meta fix-xhur li għaddew, il-persuna li suppost kienet tuħsib li t-tifel kienet anke s-sawtu. Dan kien ta' trauma għalih, tant li ma kienx jorqod aktar minn satejn kuljum, kien isawwat lilu nnifsu u kif ikun ħajitlibbes l-uniformi kien jidħol jiġri fit-toilet. Becky qalet li binha qatt ma ġixxa hekk u wara li għadda kollox reġa' beda jħobb l-iskola bħal qabel. Minnaħa l-oħra esprimiet id-diżappunt tagħha bħala li l-persuna akkużata b'dan l-attakk baqgħet taħdem minkejja li għaddejja inkjesta maġisterjali għalkemm fi skola oħra, bil-biża' li l-attakki jerġgħu jirrepetu ruhom fuq xi tifel ieħor. Għalkemm inżammu fid-dlam mill-awtoritajiet fosthom anke fl-għajnuna psikoloġika, sostniet li l-familja ma trix tħalli l-każ jaqaf hawn. Speċjalment fejn jidħlu tfal bħat-tifel tiegħi, kif dejjem ngħid aħna l-vuċi għalihom. Inutili jien dejjem ngħid anke l-parents, inutili noqogħdu ngergru. Jekk maħna nista' naħdu azzjoni ħanqumu fuq saqajna bħala ġenituri. U sfortunatament tittiġġielet is-sistema. B'dan il-ħsieb f'moħħa jeħolqot il-paġna Down Syndrome is OK fuq Facebook. Bekk il-ġenituri kunu jistgħu jagħmlu kuntatt għal ħidma komuni b'risqu lidhom. Tenniet il-bżonn li l-ġenituri jqumu fuq saqajhom jekk verament iridu li s-sistema titjieb. Bekk ikkonkludiet li l-akbar sfida li tara hi l-ħtieġa li l-mentalità tas-soċjetà tinbidel u nibdew naraw l-abbiltajiet f'dawn it-tfal minflok id-diżabbiltà. Sa dan it-tant fil-programm intervjena wkoll il-Kummissarju tas-CRPD Oliver Cicluna li qal li l-awtoritajiet għandhom jieħdu l-prekawzjonijiet ħalli dan il-każ ma jerġax iseħħ. Tenna li każi bħal dawn huma rari u għalhekk mhux xieraq li l-għalliema jintefgħu f'keffa waħda.